nifakkarkom, grazzi ħafna. Għandi ħafna iktar stejjer minn hawn ftit sekondi oħra. Nixtieq nifakkarkom fil-kompetizzjoni li ssibu fil-paġna ta' Sibtek fuq Facebook, dik ta' Mrita, itlu issa hemmhekk isibu il-logo ta' Mrita u għajduna l-faqkom li tirbħu parsuletti magħmulin apposta l-saqajkom u tistgħu wkoll terbħuhom fl-aħħar ta' dan ix-xahar. Hemm ukoll kompetizzjoni ta' Digital Zone, grazzi l-Digital Zone, itlu hemmhekk issibu l-logo fil-paġna ta' Sibtek fuq Facebook u tistgħu terbħu 65 pulzier LED screen, iva 65-inch LED screen jista' jkun tagħkom grazzi lill-Digital Zone ta' ta' Finlux u kif ukoll hemm kompetizzjoni wieħed ta' Paul Target kull ma tittamel idħol issa issib ukoll fuq il-Facebook dik il-Bespoke Furniture grazzi l-Paul Target u tista' tkun tiegħek iva dik l-amara manufatturata u maħduma minn Paul Target, disinjata minn Paul Target, tista' tkun tagħkom sempliċement like fuq il-Facebook u għalfejn ħaqek illi terbaħ dik l-amara. U nirringrazzja wkoll Paul Target li jagħmel is-set tagħna, grazzi ħafna Paul Target minn qalbi u l-tim kollu ta' Nexus, Logo Graphics, nirringrazzja wkoll anke l-Sign House u fuq kollox ringrazzja wkoll it-tim tekniku ta' Studio 7. Grazzi l dawn in-nies li bis-saħħa tagħhom ikun sew taraw ukoll is-set tagħna, grazzi minn qalbi. Ħanilqa' miegħha issa għandi modella li jiena nħobb ukoll ikolli dat-tip ta' nies, għax apparti li kollhom storja, naraw li l-modelli anke f'pajjiżna b'mod partikolari mhux żbuħija u daqshekk, imbagħad affarijiet oħra ma jeżistix, imma daw għandhom ħafna u ħafna background differenti u fuq kollox huma nies intelligenti ħafna u llum ħaniltaqgħu ma' Alexia Tabone u ma' Sylivia. Nagħtuha merba fuq Sibtek. Hello girls. Araw it-tarġa dejjem. Hi Alexia, grazzi qiegħda magħna. Hello Sylvia, grazzi. Grazzi ħafna. Għandi bjonda u brunett illum. Mela, nixtaq tinsaqsik Alexia li x'naf illi tu ħafna li modellar bis-serjetà. U xek. U xin l-ikta ħagġa li tuħu gost meta t-kompeti f-kompetizjonijietek nazjonali u xaħġa li vera d-dijek xini? L-iktar ħagġa li toġobni meta inti tkunetur il-personalità tijak. Jena inħoss li bil-personalità tijaj, bil-background tijaj u bit-trobbija tijaj, nemmen li għandi karattru sot ħafna u allura l-iktar ħagġa li toġobni f-beauty pageant ija meta jkonna l-question. Fejn insirna fuq il-personalità iktar milli. Inħoss li hija l-forti tiegħi wkoll għax nieħu gost fimt li inti mhux ġust qed turi l-apparenza tiegħek imma qed turi l-intelligenza tiegħek ukoll. Sylvia, minnaħa tiegħek, immaġinajt li t-tifla tiegħek ħad tkun modella u rietek minn kienet żgħira jew kienet xi ħaġa li ġiet ma' żmien? Minn meta kienet żgħira bdiet minn żgħira ħafna għax daħħalta jiena. Imma bet tila u iktar ma jaddi żmien iktar trid tkompli. Infatt bdejt ta' tri. Ta' tri bdejt jiġifieri laqas kienet taf xej. Kont inti li tfajta fix-xena, però mbagħad hi komplit mhux ħaġa. Hi komplit jiġifieri. Inti fil-fatt nirs ngħidu fil-ħajja personali u tara ħafna sfortunatament il-ħadem fl-isptar lokali. Tara ħafna nies imutu. Hija diffiċli kull persuna meta persuna titlef ħajjita tkun fil-wort tiegħi ħa tkun diffiċli dejjem. Però l-iktar li tkun diffiċli meta tara n-nies pazjenti jkun għadhom żgħar, però ix-xogħol tagħna qiegħed hemm biex inti tara li fl-aħħar mill-aħħar pazjent anke jekk tmut, ħa tmut b'dinjità. Li aħna żammejnihom kom di kemm nistgħu, fejn stajni għennihom u speċjalment li relatives tagħhom ukoll għax inti meta persuna tkun f'mument diffiċli anke relatives ikollhom bżonn l-għajnuna tagħna ħafna. U bekk huwa xogħol ta' soddisfazzjon kbir, ma narax bħala professjoni ma huwa vokazzjoni u ma nbidlu ma' xejn xogħli. Dik is-sabiħa meta tkun ta' vokazzjoni hemmhekk qegħdin naraw ukoll anke ta' Dr. Clown illi naf kemm fisser ħafna lik ukoll se nkellmek dwarha però minn hawnhekk nixtieq ukoll li nagħti tislima lil nurses, tobba, professuri, carers, cleaners, kull persuna li taħdem fl-isptar Mater Dei għaliex jagħmlu ħafna u ħafna ġid dawn in-nies. Grazzi minn qalbi ta' kull xogħol li tagħtu u s-servizz ukoll li tagħtu lill-pazjenti ta' Maltin u Awċin. Xtaqt ukoll insaqsik għaliex għattinna li mort istudja ġewwa Spanja u
Ekku, kont għadni studenta. Għaddejt minn xie esperienza? Met kont għadni studenta, mort nix 3 xhur Spanja, me kont naħdem u nistudja, u konna jienu Maltija oħra. U insomma, u darba ħriġna flaxija, nur pal-żazax kollha, insomma. U aħna sejrin lura d-dar, ġifir 10 minutes bot, edna mhux ħanaqbdu taxi, edna nimxuha tipo mhux daqshekk bot. U ħabibti qalli qed jiffollow jana xi ħadd u jiena dort u rajt persuna ġifieri għadha żgħira, raġel u ma ħsibx ħażin. Sam f'daqqa waħda insomma tana xebba ġifier ġib biex jipprova jisraqna u għal-moment għall-ewwel kellna xogg kbir ġifieri mhux laqas jisek bej trid tibki bej għastaf x'inhu jiġri. Mbagħad xej ġifieri lili mbagħad għax l-ewwel qabad jagħti lili. U ħabibti qas kienet abbandunata għax kienet mixja ftit żgħira qabli. U mbagħad jiena l-ewwel instinkt tiegħi tilla aħrab. U jew kif sematni ngħid taħrab daret u ġiet tgħinni u mbagħad spiċċa insomma seraq lila miskina u eventually mbagħad insomma minna rapport u hekk. U imma kontu sibtu minnu? Ma stajn, kienu ġabulna żewġ files kbar bil-witch u ma tistax tgħid danu, għax jekk inti f'dak il-ħin fil-ħin ta' x'ħin bdejt naqla x'ebba ma stajtx ngħid eżempju danu għax jien ma kontx ċerta minnu speċi. Dak il-ħin mhux ħadd ħares lej witchun immaġina. Mhux hekk u ovvja, jiġri xi ħaġa ma tkunx qed tistennija, kif ħadta inti? Jiena jiena sirt naflada fil-għodu. Għax jiena għattila tgħidilix lilhom l-oħra. L-oħra għattila tgħidilix lilhom. Ma nbaddaw ċempju xulxin, t-għomit li huma. Unkwi tajna ħafna, konna għadna kif nżilna minn ħdejhom aħna xlajna. Ok, kontu ħdejhom. Xi ġimgħa wara naħseb wara li nżilna aħna. Tlajna ġimgħa ħdejhom, jiena u l-mami tal-oħra, l-perin tal-oħra. U ġifieri hemmhekk ma rajniex la pereżempju fastidju ma rajna xejn, ġifieri la l-itfal. Għax kien vera post sejf, aħna konna fl-outskirts, ġifieri ma tgħidx konna ġo city. Mbagħad kif tgħidlek lajt xebba u minti xtara, ma tafx xebba hi, ma tafx qalt li għandi d-benġila li hemm u girfala u hekk. Inti m'intix qed tara dak il-ħin u tippanikja iktar. U jisni ma rridx ngħidilha ħalli ma ninkwetaħkiex għax ma tinkweta ħafna. Imma fl-istess ħin ngħidilha kollox ġifieri ma stajtx ma ngħidilix. Provajt ngħidilha bil-mod u hekk ma. Mbagħad tibda l-mistoqsijiet jibdew ħilġu waħedhom. U ovvjament imbagħad għadda kollox u tar kollox fuq fuq. Eventually. Storja x'tirrakkonta saret issa. Imma kif ġiet u mbagħad kif waslet eżatti dik in-nar flaxija għamiltilha speċi ta' parti żgħir kif. Mammi għal-kull okkażjoni pprova tinfinta parti. Bħall-Maltin, il-Maltin kollek nafu min, dejjem insibu skuża biex nagħmlu parti. Ċaġi sabiħa, mbagħad terġa' taqgħad it-tifla miegħek jaħseb sabiħa. Eżatt, wara 3 xhur ifimni. Għajt tibża minn dik l-esperjenza u ħri kif ħriġt minnha, Alexia? Ifhem, noqgħod iktar aware, eżempju jekk ikun hemm xi ħadd warajja ħanittaw wal jekk eżempju parkja tal-bot ġilli niġrija noqgħod attenta li meta jarani ħadd imma niġrija. U kulħadd ġilli jgħidu li jisek bela taf kif imma jiena minn xi għaddejt vera kont lajt kien tani ħafna bissi u hekk allura I mean nibża. Għall-bidu anke jekk inkun nagħmilha hekk naħsadha ġifieri anke nkun qegħdin barra x'imkien. Missa biex nkellima. Għax ma nkunx naf jekk kuxi, fimt għax indur biex niproteġi li l-nifsi u nemmen li importanti wkoll inqajmu ħafna kuxjenza li biex in-nisa speċjalment ikunu jafu kif jagħmlu na self-defense. Jiena ma nafx ġifieri għad nies issa ma fil-qudiem vera nixtieq li nieħu xi kors xi ħaġa kors self-defense. U tkun għaddejt minn dik l-esperjenza aktar u aktar hux. Imma nawguralek u hija esperjenza kera kif qatt inti wkoll imma dawn l-affetti li maturawna u jagħmluk it-tfajla li inti llum, il-mara li inti llum. Ġifieri jiena kellu opportunità niltaqa' miegħek u naf x'karattru għandek u x'tip ta' persuna inti. Xtaqt ukoll qabel ma ngħaddu għall-lob ukoll l-għandi modella hawnhekk ħdejja. Id-dinja tal-moda f'Malta tal-moda l-art tilfet ukoll persuna ftit tal-ġimgħa tilu nirreferi għal
Krista Formosa, pero parti minn hekk kienet ħabiba kbira tiegħek. Ekku, sena l-oħra, Krista ħadna sehem f'Miss Universe Malta u kienet kompetizzjoni impenjata ħafna. U b'hekk konna niltaqgħu ġifieri xi tliet darbiet fil-ġimgħa. Ma konniex ħbieb li noħorġu fil-weekend flimkien, però kull meta kien ikollna fashion show naraw li xulxin dejjem marru ħdej xulxin mill-ewwel. U Krista kif kulħadd jaf kienet fil-periklu tal-mewt qabel ħallietna u jiena nsertajt kont tedha xogħol hemmhekk waqt li kienet għadha l-ITU u mort naraħħa ġifieri u l-esperjenza u l-memorja tagħha ħajbqgħu dejjem f'qalbi u għandi s-santa tagħha ħdej is-sodda tiegħi. Qed naraw hemmhekk fil-fatt ixtaqtek illi. Nimmissjaħħa ħafna. Rajta fl-aħħar momenti wkoll ta' ħajjitha. Ikollok tħares hemmhekk u tgħaddilha messaġġ ikun lill-Krista. Krista, inħobbok ħafna u se tibqa' dejjem f'qalbi u l-memorja tiegħek ħa tkun mal-modelli kollha ta' Malta u mhux biss għax kienet kol social worker, kienet tifla b'qalb kbira u tifla għumli ħafna u nimmissjaħħa ħafna. Nsellmu għal-memorja ta' Krista Formosa li jina dejjem ngħid li għalkemm forsi ma jibqgħux magħna f'din id-dinja imma l-ispirtu jina nemmen ħafna li jibqgħu. Sabiħa kienet sabiħa kemm minn barak f'kol ħafna żiet minn ġewwa. Mela, ħan nilagħbu għandi l-logħba issa naqilbu s-suġġett, ħalli naraw kemm tafu l-xulxin. Jiena fil-fatt kont se nistaqsik ukoll għal dert ukoll fil-music video ta' Tabone għax hekk. Ħajli naqsi kif l-esperjenza ma lajsa dal-waqt għandna l-Eurovision update, semna ftit ieħor. Avviċinani l-mowxu biex nħossem fil-video. Ħadd ħafna gost għamilt bib ġodda u li taħdem f'tim daqshekk professjonali hija esperjenza li ma ninsaqat, vera kienet esperjenza sabiħa ħafna. Ross, qed nieħdu gost ukoll nisimgħu hekk mill-ġdid mawguri lil Krista billi ħadd tkun magħna fil-programm speċjali minn hawn u ftit ġimgħa oħra qabel ma titla l-avventura ta' ħaġu għall-Portugal. Ħan nilagħbu l-logħba tal-abbona Trattorija del Nonno. Sa drajtuna ħaddikom il-menus, jiena staqsejt ukoll qabel bdejna l-programm lil Krista lil Alexia kif ukoll lill-omma rigward ukoll ħafna x'jiklu ma jiklux u anke wkoll għandi miktub x'tikol il-mami u x'tikol ukoll Alexia. Tidu tikbu ta' xulxin però, x'taħseb li tikol Sylivia, x'taħseb li tikol ommu u inti x'taħseb li tikol Alexia. All right? Il-ħin jitlaq propju issa għandkom minuta ċans tistgħu issaqsuni biex forsi ngħin, kom iġi fejdu l-isma x'qalet il-mami u x'taħseb li. Mhux ngħidlek x'qalet il-mami. Mhux ngħidlek x'qalet ovvjament. Però tista' ssaqsini ħallin ukoll inkun nista' ngħidlek. Il-ħin għaddej bħalissa Għattan ġibt il-karta x'kont insejt, mela, għajli, għajli, tista' s-saqsini. Fadalkom l-axħar 30 sekonda, 35 sekonda issa, importanti tikteb fuq il-whiteboard, tajtu l-ek il-whiteboard jiena. Tajjeb, ikteb x'taħseb illi tieħu. Għajli, Silvia, saqsini, x'taħseb illi tieħu, Alexia. Jiena qed infittex xi ħaġa tal-ħu tal-ħu. Rożet, iva, tmur tajjeb, ħanejnek fejn huma, għaliex biex ma ddumx qalleb ta' ħanejnek, biss kemm ngħidilha fejn hu ta' biss mhux ħanejna ħafna. All right, mela, l-ħu tiegħek hawnhekk. Inti? Alexia, x'taħseb li ħadet il-mami? Ksibta diġa, rajt, ħalli hemmhekk, mela. Nifu bil-ħin. Jala, il-ħin, mela, ħanibda il-Alexia tajdli lil-mami taħseb illi ħadet beef ribaj, tin il-menu. U inti, x'taħseb li ħadet Alexia? Semin, mela, jien ngħidilkom illi Tajtu t-nejli intom, proset, grazzi għalla buona trattorija del nonno, irbaħtu kol. Sajri laħafna. Da zgur, tħobbi salamun inti, mill-lider. Eħe, dak ukoll huwa healthy ġifieri, l-aktar, nimmaġa li bħalissa da fuq xi dieta, jew. Jew dejjem bid-dieta inti. Dejjem noqgħod attenta, ma nsejħi li ġdiet aktar healthy lifestyle, però mbagħad meta jkolli xi competition fil-viċin ġifieri nkun bid-dieta sew. Ok, jiena ngħidilkom fil-fatt li rbaħt ukoll l-ikla grazzi l-abbona trattorija del nonno. Mela, ħan nilagħbu l-logħba mazza jew aqtali. Ħan naraw ukoll min jekk taqblux ukoll bħala ommu bint. Dimma nafx kemm naqblu. Fil-gosti tal-irġiel. Mela, ħanibdew bl-ewwel ritratt. Mazza jew aqtali għal Ħatt Klif Karlo Burġbonaċi, Magic Radio.
Aqtali? Aqtali, ho, miskin kalli. Qatmer hu għali ħajnam laċara di. Fajna fuq Magic, għanna l-Colin Fitz. Li prezenta l-Eurovision dis-sena. Għasajt netħassar. Mami, ma t-sew Aqtali, iddum taħsiba l-mami, jisa. Nix narab il-bot. Narab il-bot, għalek għalta. Għanni, s-sal il-dan. Lil Sean Gravina. Il-xol għallu l-umazza, jtisma komira. Għanna u koll issa lil Justin Haber. Zaru hobbu għom, bella. Għanna l-reja t-tart. Għalli ikbar, għalli għazza. Għalli ikbar, u ija. Għanna l-reja t-tart. Mami għalt l-umazza l-rej. Għanna fl-axħru mux nil-qas lil Mario Morales. O, miski, mora, l-saqta li t-nejl. Mela, grazzi għal dik il-lobo, mela l-ħugosna. Mela, ti għabiltu, mux ħazine, t-fawl l-affarijiet għawnek. Għanna l-abu l-lobo oħra, għanna l-abu l-lobo tal-convenience shop, e jahdejje, saħal n-tukom xtaħamlu għara l-lipsa, għara t-tarġa għawnek. Mela, għanna l-għu s-saminu l-iktar kapaċi, għanna l-għu s-ġabu tal-convenience, mela Alexia toqqa għawnek, u Sylivia toqqa għaw. Mela, għalli għandi il-white sliced loaf, u għandi wkoll il- Mortadella, grazzi l-convenience, all right. Mela, daku għatijak, għanna raw issa il-beslinguan tilħaq. Għalli kanna, tal-jafu li biddita, għandek il-whole meal sliced loaf, il-whole meal tal-convenience, u għandek u koll il-Maltese salami, all right. Dan u għatijak u koll. Li għan għamlu għadan, tidu tamlu slice hops, għan iftaħulkom bil-less, u slice salami u mortadella xantkom. Min ħaj għamil li twal torri f-minuta, sejrna xxilu jirba din il-loba. Importanti tużaw il-hops ta'kom, ok? Tidu ta'amlu slice u slice fuq xurxin. Tista' tiftaħa bil-lest li ma tilkomx għax għandkom ħafna ħin. Għandkom minuta, mhux vera, minuta ċans biss għandkom. Tlieta, tnejn u jgħid tlaqil ħin issa. Importanti li tagħmlu slice hops u slice mortadella. Slice hops u slice mortadella. Ok, minn ħaj għamil li twal torri. Naħseb il-mami mdorrija, ux? Naraw. Issa naraw. Mela, importanti, slice u slice. Fadalkom 35 sekonda. Issa min si għamil li twal torri. Għan il-saqlek, għara. Għan għajdlek, eh? Għan dal-ħeffa, Alexia, u koll, ma maġġajti xek. Tessu għom intaħa, spiċċal, mela, nifu għaw, għan għaraw minn għamil. Irnexxilhom jagħmlu l-perżu tkollu, allura hawnhekk nista' ngħid li huma parità. Però għandek kollha għamiltom mhux tal-mami jidher imma tal-mami għax forsi. Għax forsi kellha iktar, imma jiena liha parità. Parità assoluta, Alexia u Sylvia prosa ta' jeħdejja ħallu l-ingwanti hemmhekk. Irbaħtu tnejn logħba tal-kom vera għandkom ħeffa, eh? Ġifieri mhux tal-liners. Modella, ġifieri. Salli anka fid-dar, isma' ħin. Il-ħajja tagħha trid taġġel. Ekku, ir-raġel futur tiegħek għandu. Għandu x'ismu. Għandha ħajja maġla wisq. Ekku, ekku, dik il-ħajja. Jiena xtaqt minn għandkom fl-aħħar mhux tinqas. Ħarsu lejn xulxin u għaddu messaġġ ta' mħabba lejn xulxin. X'ikun il-messaġġ tagħkom f'idejkom. Ibdi inti Alexia, ħarsu li ma misni ma jeżistix. Mela, nixtieq ngħidlek thank you ħafna ta' kemm tissapportjani u ta' kemm tħobbni u nishtiq ngħidlek li inti d-dinja tiegħi taf insomma, jien kull jum ngħidilha li nħobba l-mami u nħobbok ħafna. Love you. X'tgħidilha mami? Jiena wkoll nirringrazzja ta' kollox, nirringrazzjak ta' kollox Alexia, taf li nagħmel kollox għalik u għal oħtok ukoll. Black li minħobbok ħafna. Għalikom u koll għandi r-regali, grazzi l-James Caters, għanna li kellix ringrazzi ħafna l-Sir James u l-Sinjora Michelle Barbara u l-tim kollu ta' James, b'mod partikolari l-Rej u l-Ħajdi li għatuna li kellha kulħadd hawnhekk. Grazzi u koll għal Tardent Co. għanna il-prodotti Emilia, grazzi
Emilia, għandkom ukoll iċ-ċikkulat. Emilia, għandkom ukoll il-ħelu. Grazzi il-Dillons House of Candy. Grazzi Mirja Muttim kollu tagħti il-ħelu. Għandkom ukoll make-up, grazzi il-Golden Rose, grazzi Beauty Cosmos, u kif ukoll back message minant Precious Pears and Beauty, grazzi Liljana. U kif ukoll għandkom il-fjura, grazzi Romano Kassar u l-ikla minant la Roma Restaurant, irnexxilkom ukoll tirbħu il-logħba li għamilna l-ewwel. Ħankom magħkom minn hawn ftit sekondi oħra, importanti bqgħu magħna għandiktar mistednin dan kollu dal-waqt. Tilqu nixbqgħu hemm.